Joanne. Welcome. Grazie, tal-li għacċettajt li ta'mel dan il-challenge, daqsej zaħiru diffiċli. Vera challenge, għamnu ringrazzja li jilek, il-li studentni biex namel dawn il 73 questions miħak. Għalija, kinta onur ukoll. Grazie, nibdew? Yes, mela. Kem jilek timmodella? Mela, ili għal dawn l-ħara xar snin n-modella. Pratikament bdejt, meta ġa kont nizzoġa l-għura bdejt pala missis. Kem kellek żmien l-ewwel darba li modellajt fil-pubbliku? Propju 10 snin ilu, kelli 28 sena. Kxifna naqra l-età issa. Kem il-titlu rbaħt issa? Minn meta bdejt, ovvjament, irbaħt 7 titli li huma main titles. Wow, proset. L-immu l-iktar titlu favorit tiegħek li rbaħt? L-ewwel kien il-Mrs. Globe fejn wassalni li nitla l-Amerika nirpreżenta lill-pajjiżi u wara ħġi l-Mrs. Malta fejn ovvjament komplejt niftaħ il-bibin tiegħi f'din ix-xena. Min kien l-ikbar inspirazzjoni fuq il-karriera tiegħek? Internazzjonali? Internazzjonali. Jiena minn dukon żgħira dejjem kont insegwi lil Tyra Banks u ovvjament Tyra Banks għaddit minn ħafna problemi biex waslet fejn waslet illum u dejjem ħarist lejha li fil-ħajja ma tixtaq ta' qalbek għaliex inti tista' tasal fejn trid u ma tħalli xejn jwaqfek. Verità, verità. Bħala modella, x'inhi l-isbaħ ħaġa fid-dinja tal-modellar? Naħseb jena jgħidu fil-kastijaj. Fil-kastijaj jena t-ni li nintaqama ħafna nis iktar mill-li kelli qabel ta' ċertu livell u ta' ċertu popolarità. Jiġifieri naħseb dik hija xi ħaġa sabiħa li inti dejjem tikber u dejjem titgħallem minn ovvjament u aħjar minnek dejjem l-quddiem. U x'inhi l-iktar ħaġa diffiċli, speċjalment hawnhekk f'Malta li aħna ta' nżar? Dik naħseb hija waħda mill-problemi li aħna peress li aħna żgħar forsi m'għandniex daqshekk l-opportunitajiet li għandhom pajjiżi ikbar minna. Bħala mentatura tal-modelli, x'inhi l-iżjed ħaġa diffiċli tiltaqa' magħha? L-iktar ħaġa diffiċli. Naħseb hija ngħidu li meta tkun forsi tkun waslet xi kompetizzjoni ikollok diversi modelli qegħdin jitrenjaw, titrenjhom bl-istess mod u jaħdmu ovvja bl-istess mod li jifilħu huma. Allura fl-aħħar mill-aħħar l-iktar ħaġa diffiċli li kif tgħaddi l-kompetizzjoni jiena min-naħa tiegħi nkun nixtiequ jerbu kollha. Però bħal ma dejjem ngħidilhom winner wieħed u jridu jaċċettaw, ġifieri dik vera tkun diffiċli għalija. Tlieta affarijiet li għandu jkollok biex tkun modella tajba. Ejna jgħidu modella mhux tal-catwalk, modella tal-beauty pageants. Tajjeb, modella tal-beauty pageants nemmen li għandu jkollha personalità b'saħħitha, illa għaliex mhux imbilli tkun tajba fuq il-catwalk però personalità hija importanti. It-tul mhux daqshekk importanti fejn jidħlu beauty pageants, jiġifieri mbagħad għandu jkollok il-catwalk tajjeb. U ovvjament il-karizma hija l-iktar ħaġa importanti li għandu jkollok. L-ikbar achievement fil-karriera tiegħek sissa? Sissa. Propju sena l-oħra kelli żewġ tfajliet li kienu taħt taħt idejja li kienu Ħana u Amanda li klassifikaw fl-ewwel post u fit-tielet post fil-Miss Malta. L-ikbar disappuntament sissa jekk kellek, jekk qatt kellek. Ejna jidu mx essa, ċila li ġdejem emminti li meta jkunem xaħġa ħazina, dejem niprofaw ndawru għan għara fil-pozittiv biex nitalmu minna. Ġibri essa, ċmux daqseg dizappunt. Laqwa parir li għattaw krigwad li l-modellar. Biex ma naqta qalbi għat, su dejem nibqa nħares il-qoddim. Ti preferi li tkun inti qedha timmodella jew li tgħallem il-modelli? Diffiċli ħafna di tirrispondi għaliex sissa ngħidu sissa, għadni wkoll jiena nkun fuq il-catwalk. Allura ovvjament ma nistax issa ngħidlek ħaġa jew oħra, it-tnejn huma l-qalbi. Il-qudiem forsi ngħid illi nispiċċa menta triċi biss. U x'inhu huwa l-iktar achievement li tista' jkollok bħala mentatura? Li ovvjament dawk li studenti li inti jkollok jilħu dejjem il-quċċata ta' dak li jkunu jridu.
Bħala mentatura, kien hemm okkażjonijiet fejn ħassejt li l-mudella tiegħek kellha tirbaħ. Però ma rebħitx. Iva, mhux l-ewwel darba, jien ngħiduha kif inhi, hija l-verità, però fl-aħħar mill-aħħarin għalhekk nemmen li għandu jkun hemm il-ġurija, jkun hemm diversi ġurija u ovvjament inti għandek persuna li tolqtok u persuna ma tolqtokx, jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar il-ġurija għalhekk qegħdin, inti trid tipprova li takwistom kollha b'xi mod u fl-aħħar mill-aħħar fidejhom ir-riżultat. Eżatt. Qatt tirrifjutajt li tgħallem lil xi ħadd jew taħdem ma' xi ħadd? Iva, mhux l-ewwel darba. X'inhu s-sigrit tiegħek biex iżżomm il-figura li għandek għallejbierek għandek vera figura perfetta. Ma tantx għandi sigrit, m'inhiex xi persuna li nżomm kollox bleżatt, naħseb iktar il-ħajja biżi li għandi illi tgħinni ovvjament nibqa' kif jiena. Fl-opinjoni tiegħek, x'inhu l-użjed kont xed żbaljat fid-dinja tal-immudellar? Jem zbaljat, illi kultant aħna nistikjaw ma' ċertu regoli illi jinnaf bil-forsi tkun forsi ta' ċertu tul, ta' ċertu size illi jina ma' naqbilx fl-ħar mill-ħar. Xi żommok motivata? Li ma' nħares lura, dejjem nibqa' naħdem u nħares il-qoddim. L-iktar persuna li tassapportja l-karriera tiegħek? Insemmi la minn hawnhekk ovvjament ir-raġel tiegħi. Li kieku ma kellekx daqshekk support minant ir-raġel u l-familja, taħseb li kieku wasalt hawn? Le, ma naħsibx għaliex qiegħ ngħidu fil-kastija jiena bdejt bħala mara miż-żewġa u kieku ma kellix is-support tar-raġel u tal-familja żgur ma kontx nasal waħdi. Ġifieri huwa importanti li inti jkollok is-support biex inti tkompli tagħmel dak li tħobb. Mudella lokali u internazzjonali favoriti tiegħek. Lokali nista' nsemmi l-Kristin. Kristin dejjem kienet taffaxxinani għaliex għandha dak il-beauty tagħha Mediterranju, dejjem ammirajta u internazzjonali kif ġatilkom dejjem ħares li tajra bejn. Disinjatur lokali favorit tiegħek? Bla dubju huwa Gaetano. Ma kenniex. Fotografu li ma tiġbaq qatt taħdem miegħu. Huwa Pukka photographer. Esperjenza li ma tinsa qatt. Ovvjament meta mort nirrappreżenta lill-pajjiż dak huwa ta' onur naħseb illi kulħadd jixtieq li jasal semmek li inti tasal f'dak il-punt li tmur barra minn xtutna u tirrappreżenta lill-pajjiż. Verament. Qatt kellek xi esperjenza ħażina jew tad-daħ waqt li kont qed timmudella? Naħseb mhix essaċ, hija ngħidu kultant jiġru naqra affarijiet li inti forsi ma tkunx qiegħda tistennihom bħal meta forsi ngħidu teħillek xi libsa jew niżlitlek xi libsa, però dejjem għallimtu milli inti tkun motivata u tkun taf x'għandek tagħmel u tibqa' dejja. Kif tqatta' l-ġurnata tiegħek? Mela. Fis-sajf inħobb jekk ikolli naqa' ċans imur inqatta' u naqra fejn il-baħar u ovvjament ħdejn iż-żewġ tiklib tiegħi li għandi qed tant tal-qalbi nipprova nqatta' kemm jista' jkun ħin magħhom. Ikel favorit? L-ġin. Persuna li qatt ma tiġba' taħdem magħha? Ma' Gaetano. L-iktar ħaġa li timbuttak f'persuna? Li jkunu doppja faċċa. L-isbaħ libsa li qatt il-bist waqt li kont qed timmudella. Bla dubju hija meta rrappreżentajt lil-lokalità tiegħi f'Mrs. Malta u ġiet iddisinjata minn Gaetano stess. X'kulur kienet? Kienet peacock green. Wow! Għall-qalbi ħafna. Artista tal-makeup favorita tiegħek? Natasha Poledano. Fatti naħdmu ħafna fl-imkien li nafa minn qabel iż-żewġ u ovvjament bqajt naħdem maħalli li xisirna ħbib sew. X'kienet l-iktar sfida li għelibt fil-karriera bħala modella? Forsi ma jemnunix ħafna nies meta ngħidilhom, però jiena meta kont ħafna iżgħar fl-età kelli ħafna low self-esteem u kont ħafna mistħija, allura naħseb bis-saħħa tal-immudellar daw l-affarijiet vera libtom u ħarist il-qoddim. Vera, vera. Għandek xi delizzji? Delizzji ngħidu l-immudellar stess. L-aħħar vaganza li ħadd fejn kienet? Kienet proprju s-sena l-oħra, kienet sorpriża fejn għamilli l-raġel stess u ħadni ruma. Jekk ikollok tirrejdja gwarda robba ta' xi ħadd, tagħmel tkun? Nagħmilha spiss u minn hawn naħseb ħajaqbel miegħi ovvjament ta' Gaetano lil x'kull darba li nintaqa' miegħu, il-gwardaroba tiegħu ma nħallilux f'sibta.
Tiskrivi li lekin nifsek fi tlet kelmiet. Narani bnid ma sinċira, qalbi tajba u onesta. Mela, ninta għaw ġobar u jajtu le karkarjoki. Xħat kalta u ma min? Problema. Ara, ma tanċu ħabibti għaj il-karaoke, pero naħseb f'dak il-kas nażel għenajt lil-Claudia Faniello. Illa li xtant nemmen li għanda liħina b'saħtu li f'dak il-kas li li t-superani. Laqqas bis jibdow jisimawni u jinkanta diska pure. Illa li xt-emozjonani ħafna, dik il-kanzunetta, emmek jittil titla sa high note illi zgur f'dak il-kas jien mhux ħan għamel effett. Allura nserraħ rasi li qed tispekkaj u ma jisimgħux bija. L-ikbar xewqa fil-ħajja. L-ikbar xewqa. Naħseb li nibqa' dejjed, ha? Tajjeb, xewqa sabiħa. Li kieku jkollok tibdel il-karriera, xi tkun qed ta'? Ximmaġina ktar. Dejjem immaġinajt ngħid li inkun avukat ma nafx għalliema raġuni, però naħseb tant jiena mara tal-punt illi neħseb nimmaġinani avukat. Ħaġa waħda li tixtieq tagħmel imma s'issa għadek m'għamilx. Nixtieq li kieku forsi jkolli ċans illi nżur pajjiżi barra mill-Ewropa. In-natura li hemm u l-ispettaklu x-xenarju huwa impeccabbli. Hoarder jew minimalista. Nista' ngħid li għandi naqra mit-tnejn. Illa għaliex fej jien ngħidu minimalista fej jiġi dak il-punt li vera taqbiżlu ngħid irrid inneħħi kollox letteralment. Però mbagħad hoarder fejn nara affarijiet li nista' nassoċċjahom forsi ġej xi foto u xut ma' xi tema dawk hemmhekk eħen ħosni hoarder. Kulur li qatt ma tilbes. Ma tantx nista' ngħidlek illa li inħossni a colorful person. Jiġifieri pratikament naħseb kollox nilbes, f'din linja jkollok tilbes bażikament kollox għax li jtuk tikollok tilbes, jiġifieri ma tantx hemm kulur li nista' nagħżel. Nafu wkoll li inti jum ta' tfajla ta' 17-il sena. X'timmissja li żied minn meta kienet żgħira? Insellimilha hemm Ember. Nimmissja ħafna ovvjament kif jaf kulħadd il-fatt li jkollok tifla aħna dejjem nimmaġinaw naqisu għandna xi pupa. Jiena kont ta' qeta naqra żgħira meta kelli lill-Ember u weħej prattikament dak iż-żmien kont inħossni li qisu għandi pupa. Il-libisa kif irrid jien kollox eżatt allura dawk l-affarijiet vera nimmissjhom milli kienet żgħira u tħalli f'idejja biex il-libisa. Mill-esperjenza tiegħek tal-ħajja tiegħek x'inhi ħaġa waħda li ma tagħtix parir lil bintek li tagħmel? Hemm sfortunatament jien għandi l-vizzju tat-tipjib u nixtieq illi tibqa' kif inhi u ma taqbadx dan il-vizzju. L-iktar fashion trend li togħġbok? Jien ngħidu li nipprova naddatta ma' kollox, però xi ħaġa waħda mit-trends li naħseb tibqa' popolari hija l-istajl ta' Franza, l-istajl Franċiż jaffaxxinani ħafna dawk il-berezu hekk. Ejdinna l-iktar ħaġa avventuruża li għamilt fil-ħajja tiegħek s'issa. Hemm avventuruża, ma tantx hi xi persuna avventuruża, ngħiduha kif inhi. Però naħseb illi mort l-Amerika nirrepreżenta lil pajjiżi u kienet l-ewwel vaganz, l-ewwel holiday li kont se nagħmel u rnexxieli nagħmilha waħdi l-ewwel darba. Naħseb dik kienet waħda mill-avventuri li għamilta u tħallt għaliha u kollox mar sew. Eżattament. Tlet affarijiet li qatt ma toħroġ mid-dar minn għajhom. Il-mobile, iċ-ċwievet u s-sigaretti. Fejn tara lilek innifsek 5 snin oħra? 5 snin oħra. Nixtieq nara nibqa' għaddejja f'dan il-kuntest li għaddejja bħalissa u nimraħ iktar forsi u nikber iktar. Suġġett li qatt tagħtihom titkellem fuqu? Il-moda. X'inhu l-iktar titlu għoli li tista' tirbaħ bħala modella f'Malta? F'Malta huwa l-Miss Universe, ovvjament. L-iktar ħaġa romantika li qatt tagħmilha r-raġel. Romantika u naqra challenge fl-istess ħin illi għaliex darba minnu kellu l-birthday jiċċelebraħ festa pubblika u ddeċidejt li nagħmilu surprise u xtaqt li nġiblu ħbieb naqra antiki u kienet naqra challenge għal-fatt li peress li jiċċelebra festa kulħadd jilħaq jagħmel il-pjanijiet tiegħu. Però rnexxieli għall-grazzja t'Alla
U irna xili mid-dar intella u safej kien il-parti bajneħ mottijin biex letteralment tkun vera sorpriza u s-sorpriza vera irna xiet, ħafna irna xiet. ċe t-sipru, ħek tamil ħafna dal-laħħar? Hemm dal-laħħar qed naħseb qiegħda nagħmel ħafna iktar irġajt shoots għaliex kien hemm perjodu fejn kont ikkalmajt xi ftit kont qed inkun ħafna busy. Però bħalissa qed nagħmel ħafna irġajt reklamar u adverts jiġifieri ngħidu dik. Tliet affarijiet li jbeżgħuk. Hom imma mela jiena nibżgħ ħafna mill-insetti. Kull insett li jtir jiena nibżgħ ħafna minnu, ħafna ħafna. Minoli ħafna, imma jrid ikun ħafna jena jdurek, illa li kollox niżettat nagħmel ukoll. U minn baħar font li huwa letteralment iswed, dak kexkex ninaqra. Iva bibi, għandek raġun. Xi ħaġa li ma tixtieqx terġa' tagħmel qattu qatt tiżwed. Mhix issaġġ xi ħaġa li ngħid ma nerġax nagħmel għaliex fil-ħajja dejjem hemm inti jiena li jiġri x'jiġri għandek toħodha tagħlima. Ġifieri mhijiex jassaġġ li xi ħaġa li ma nagħmilhiex illa li x'jekk għamilta jiena ħadtha b'sens tajjeb, għamilta xorta u l-lum il-ġurnata tgħallimt minnha. Eżattament. Kieku kellek tqatta tliet xhur tgħix x'imkien fejn ikun? Barra minn Malta. Barra minn Malta. Naħseb nażel l-Italja għaliex l-Italja taffaxxinani għandha l-kultura, għandha l-baħar, għandha ftit minn kollox. X'inhi hija r-rutina li tuża ta' kuljum biex tuħseb il-ġilda? Mela, minix wahda minn dawk li noqgħod kollox bleża tal-kemm issa l-età tirrikjedi li kollok tħuħseb iktar. Però jiena persuna li nqum fil-għodu, naħsel wiċċi, nagħmel naqra sunblock, naqa' żgħira żgħira makeup and that's it. X'inhu l-iktar ħaġa li għandek għal qalbek fil-gwardaroba? Darbun, basket, ħwejjeġ. Naħseb il-libsa li lbist fis-sera ta' finali ta' Mrs. Malta, dik ħadd tibqa' xi ħaġa li għandi wisq għall-qalbi. Ħdimniha vera hand in hand Hino Gaetano, ħareġ prodott meraviljuż u naħseb ħadd tibqa' xi ħaġa għall-qalbi. Eżatt. X'inhu l-iktar oġġett li toż għax għandu valur sentimentali? Naħseb il-libsa tat-tieċ li lbis propri fit-tieċ tiegħi hija xi ħaġa sentimentali ħafna x'apparti li hija l-qalbi tfisser ħafna li hija wkoll. Kelli l-unur ukoll ngħid li ma lbistix dakinhar tat-tieċ biss, imma lbista diversi drabi li għaliex kien ikolli shoots, forsi xi wedding shoots u kien hemm iċ-ċans li nilbis aktar minn darba din il-libsa. Tajjeb ħafna. Nisbaħ memorja minn tfulitek. Minn tfuliti, naħseb meta kelli lit-tifla. Jekk tagħmel iklad dan ta' tliet platti, x'issajjar u min tistieden? Mela nistieden lil tal-familja li x'dejjem hemm inti li tal-familja għandek tgħożhom kemm tifla u ovvjament bil-ħajja biżi li għandi ovvjament iċ-ċans li jkolli dejjem nipprova nqattgħu mal-familja. Naħseb platti mmur naqra f'idejn ir-raġel. Illa li xand ir-raġel iħobb il-kċina, iħobb dak il-kunċett fejn ħajkun perfett bl-ewwel plat, bit-tieni plat, allura nħalli f'idejh. Nipprova naħrab minna dik jiena. L-iktar deċiżjoni raġonevoli li laqgħet ħadd. Nibqgħu fil-kunċett tal-moda. Fejn mill-hobby tiegħi spiċċajt li wasalt nagħmlu forsi jiena jgħidu l-part-time job tiegħi li llum il-ġurnata wasalt l-inkummentatriċi. Li ma hija l-iktar karakteristika favorita tiegħek u l-inqas karakteristika favorita? Favorita ngħid li nħobb ngħin il-kulħadd, m'għandix limitu għaliha l-ħaġa. U naħseb l-oħrija tant inqalbi tajba illi kultant sfortunatament taf tiġi kontra tiegħek ukoll. Eżattament, sfortunatament. Hemm size ideali biex tkun modella? Mhix essaġġ, jiena waħda minn dawk il-persuni li dejjem hemm int li għandu jkun hemm ftit minn kollox illa li x'inti meta tasal tagħmel ċertu riklamar jien ngħidu riklamar ta' ċertu ħwejjeġ, inti għandu jkollok minn kull tip ta' size illa li x'inti ma tistax ovvjament tadatta ċertu sizes li huma naqri kbar ħadd libishom forsi xi ħadd li huwa naqra iżgħar. Allura f'dak il-kunċett li inti għandek ir-riklamar, inti ħadd ikollok naqra minn kollox. Tliet persuni li ssegwi fuq il-midja soċjali. Sara Zerafa,
Chanel da Battista u Tamara Webb. Kieku kellek tibdil ħajtek ma xi ħadd tal-ġurnata, ma min tibdilha. Taddaħu vera nitħaq. Naħseb mal-Prim Ministru. Good luck. Immaġinani. L-opinjoni tiegħek, min l-iktar mara jew raġel stylish lokali jew internazzjonali? Għansemijom l-ak-tnejn. Lokali l-Sara Zerafa, internazzjonali il-gbira ġejlu. Exattament. Instagram jew Facebook? Facebook. Bħala parir, xini laqwa età li għandek tibda l-karriera tal-modellar? Naħseb minn qed naqra żgħira, sfortunatament jien bdejt naqra kbira, allura dak wieħed mill-iżvantaġġi li kelli. Però xorta l-ħaq. Yes, si, iva. Għadhem xi titlu li tixtieq tirbaħ? Le, bħala Mrs. ma naħsibx, il-ħaqthom kollha. Tajjeb, tajjeb. Wasana number 71. Wow! Li kieku jkollok terġa' tibda l-karriera tiegħek minn ġdid tal-immudellar, x'tagħmel differenti? Naħseb nibda tajtha iktar żgħira. Tixtieq tgħaddi xi messaġġ lil dawk il-mudelli li ħajibdew il-karriera tagħhom preżentament? Iva, il-messaġġ huwa li jekk għandhom ix-xewqa li jibdew din il-ħaġa, ma jridux jaqtaw qalbhom, importanti li ma taqtax qalbek. Tieħu ċans u tipprova tħares il-qudiem u titla' dejjem tarġa. Xi proġetti ġodda li ħanaraw mista' bi ħaġa hemm dis-sena? Għandi ħafna. Ma jiddisfiċi li ngħidlek, mhux ħangħidlek. Ħanqod biss suspense. Eżatt, sorpriża. Wow, ħasalna 73, issa għandek bonus question waħda. Ok. I can say something. Yay, in English. Maybe in English, sorry. Tridi ma nafx bi għajn. Iva. Alright. So, okay. Are you following NTLTV on social media? Of course, I follow you. You two are very amazing persons and Thank I will tell you, keep on going. Thank you. Grazie ħafna tal-li ħadd il-ħin, nafu li inti persuna vera vera busy, ġifieri ħadd il-ħin biex ħadd naqgħu immana. Imma nirringrazzjakom vera minn qalbi għaliex hemm dan huwa ta' onur għalija wkoll huwa step ieħor li nista' ngħid li lħaqt fil-karriera tiegħi. Eżattament, u aħna nieħdu pjaċir naqsmu n-naqra tagħna miegħek ukoll. Grazzi. Grazzi.